Il-membri parlamentari Ewropej laħqu ftehim dwar abbozz ta' liġi biex jiġi żgurat li l-intelligenza artifiċjali fl-Ewropa tkun sigura u tirrispetta drittijiet fundamentali u d-demokrazija filwaqt li negozji jibqgħu jespandu mingħajr intoppi. Mat-tokki ta' nofs il-lejl in-negozjaturi tal-Parlament u tal-Kunsill laħqu ftehim provizorju dwar l-att tal-intelligenza artifiċjali. Dan l-att għandu lan li jiżgura li drittijiet fundamentali, id-demokrazija, l-istat ta' dritt u s-sostenibilità ambjentali ikunu protetti minn intelligenza artifiċjali ta' riskju għoli fil-waqt li jagħti spinta lill-innovazzjoni u jagħmel mill-Ewropa entità ewlenija f'dan il-qasam. Ir-regoli li huma l-ewwel ta' xorta tagħhom fid-dinja jistabilixxu obbligu għall-intelligenza artifiċjali li tħares il-livell tal-impatt fuq il-ħaddiema u n-negozji madwar l-Ewropa. L-MEPs riedu jiżguraw li n-negozji, speċjalment l-SMEs, jistgħu jiżviluppaw soluzzjonijiet għall-intelligenza artifiċjali mingħajr pressjoni żejda minn ġganti tal-industrija illi jikkontrollaw prodotti essenzjali. Fl-aħħar sigħat tkellmet ukoll il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola illi saħqet kif dan l-att huwa wieħed bilanċjat u kien immirat sabiex jgħin lil ħaddiem u mhux jeqret l-impjiegi, liġi li hija l-ewwel waħda għas-settur tal-AI fuq livell globali.